tibża. Għax tara ma tkunx taf. Bżajt l-iktar. Ma tkunx taf kif ħad tispiċċa l-affari, ikun hemm dejjem riskju li tmut, mhux hekk, jiġifieri naħseb qudiem il-mewt kulħadd jibża. Ma nistgħix ngħid li bżajt ukoll u bkejt ukoll. Però mbagħad tħalli fidejn il-mulej u fidej il-professur. Għax isu dak li kun jgħajtu dak fader, jaf li sejr għanti il-mulej u hekk ma. Inti qabel minti fader, inti persuna. Ekku. Jien meta għaddejt minn din l-esperjenza aħna verament ġifieri jien bnina bħal ħadd ieħor, mhux għax qassis jew għax sor jew għax papa. Aħna bnedmin bħal l-oħrajn, il-papa wkoll għandu problemi ta' saħħa bħal kulħadd, aħna nies bħal kulħadd.